Il-kunsilli lokali għandhom ir importanti ħafna biex il-komunitajiet tagħna ikunu dawk fejn jithaddem il-kunċett ta' anzjanità attiva. Esprima dan il-ħsieb il-Prem-Ministru Robert Abela fi żjara fiċ-ċentru ta' Matul il-jum f'San Pawl il-Bahar. F'dan iċ-ċentru il b'ħidma konġunta bejn il-Gvern Ċentrali u l-Kunsill tal-Lokalità jinġabru eċiren ta', e ta anzjani kul-Jum fejn jieħdu senf f'numru ta' attivitajiet kemm fiċ-ċentru kif ukoll li minnu. F'diskussjoni ma l-anzjani miġburin fi ċentru, l-Prem-ministru tkellem dwar l-inizjativi tal-gvern biex l-anzjani jibqaw jiexu fil-komunità. Saħali biex dan ikun possibli jeħtieġ li jkun servizzi tajbin li li l anzjani ta' kuljum bħalma huma servizzi bħas selverti u ċentri ta' dan it-tip. Dr. Rabela ċenna li u kruċjali u koll il-gvern jibqa' jisahaħ il-pensjonijiet u lottijiet lill-anzjani. Iżdan bat, anka l-Kunsill Lokali jista' jiservi bħala forza pożittiva ta' organizazzjoni ta' attivitajiet, inizjattivi u mizuri li jatuwens u sigurta' lill-anzjani. Awnek il-Prim-Ministru ratħaj lill-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Bahar għall-inizjattivi f'dan is sens Matul iżjara l-Prim Ministru kien akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja u mis-Sinku ta' San Pawl il-Bahar Alfred Grima.